Nselmu l-kom semmija tal-RTK 103 u b-mod partikolari nselmu l-lawċin kolla u l-semmija kolla tal-program għawdex jitkellem fejn għal-darb uħra l-lum sen kunu għetni t dwar tem oħra interessanti fejn sen kunu għetni t-diskutu u n propju dwar l-sports. Għawdex nisemaw ħafna dwar l-importanza tal-sport, mhux biss ma dak l-għandu xaqsam ma s-saxħa fizika tal-bniedem, iżda eh, u b'mod b-mod partikolari minħabba l-fat li għal xeħut l-sports u koll u ta' rekreazzjoni. U zgur li setkun diskussjoni ta' interes għal dawk kolla u b partikolari għal dawk kis-semmija illi għandhom għal album l-sports. Owen. Ekku, Mattias, ċertament l għanna diskussjoni interessanti fejn għanna maħna l-David Borch, l-Marlon Attart, u kif ukoll lil il Muscat li huwa Franky Muscat huwa membru fil Go Sports Board u kif ukoll membru fl MCVS rebbieħ ta' diversi unuri speċjalment fil futbol awċi, kif ukoll fil futbol Malti li mhix ngħidu kollox issa. Marlon huwa wkoll rebbieħ rebaħ il-madalja ta' Deb ilux fl-Island Games rebbieħ ta' numru ta' kompetizzjoni jitohra, specialment dal-ħarżmin, inti u koll uh, finalist um, fl-64 edizzjoni tal-azli sportivi nazjonali. David Borch u għaw koll um, silver, um, rebaħ silver uh, fl Games u kif u koll uh, rebaħ u koll um, l-atleta ta', ta lat 20 sena ta' taħt 23 sena fil-middle u long distance. Iġvirjankom, tista' tejt, ħafna nuri bejnietkom. <laughs> Davis, forsi nis nibda bik. Um, Xinna l-sports? Um, Inti kif beda l-sports għalik? Kif Ke bdejt? Iġvir minn dejem minn meta kont zej, kont n-taddik zej, t-istatej, Minn dejem kont involut fil-sports. Kix kienet dik il-ħagġa li bdejt t u t L-sports u għajti u minn dejem kien Bdejt l-sports meta kon zejr, kont nilab il-futbol ma l-SK Victoria Wanderers, kont nilab il-water polo ma l u kif l-atletika bdejta propju ġonna dur ma l-klab li għadni mija sissa. Pero ovvjament meta t-ikber fl-etta għambat 14-15 sena, jek trit skun verament tajjeb fil sport, t-tazel t speċalizza fi sport u jħed. Mujħħassejt li l-atletika kien l-sport favorit t U propju ek ta' 15 sena id-deċidejt, kontatjajt l-kowċ li jadu l-kowċ jaj sissa, biex nifoka u kolli program kompletament specifaj dalija fuq il-ġiri fit-tul. Ir-nexilek, ġviri, il li ta' kważi, kważi ta' kull-jum, il-tahriċ li ta' biex inti ta' amel il-sucċess, ġviri ċertament li mu faċli biex t l-għanijiet u għara kollox. Le, mufaċi li xejn, jirni trenja darbtejn kol-jum, kwasi kol-jum. Training ovvjament huwa intensiv u ħafna jaħsbu li huwa fizikament intensiv bis, pero l-aspet mentali huwa kbir ħafna speċjalment fejn forsi tkun għaddej minn fażi diffiċli fejn il-performances mhumiex juru dak li qed tagħmel fit-training jew għandek xi injury u n ħafna li fl-sports titkun kważi kważi iktar mentalment mill-li fizikament saħtek biex t bla dubju David u kol fl ħar xow nistawnejdu ekku anka fl-axar snin rajnejk, t-prometti ferm f'dan il-qasam. Infatti, intu u kol ġejt klassifikat bħala l-atleta ta' sena ta' taħt 23 fil-middle u l long distance, kif u kol il ta' kvista numru oħrajn ta' onuri u soċessi. Forsi, ek, tejt il-naftit dwar l-esperienza fl-axar snin f'dan il-qasam tal-atletika u s li jinti ksibt. Mħed dawn l-ħar snin n n riżultati ġib. Rizultati u naħseb u jħed jibni fuq iħor u jtik il-motivazzjoni biex tkompli ċibrilla kam jistajkum. L-iktar onuri li jimferħan biħom ġew dawn l-ħar xur. Ovvjament l ikbar onur kien me tarbaħt l-medalja tal-fidda fl-Ind Games għal-għiratana. Pero unbat għaj follow di tappo kol fottobru. Meta rna li nġri wieħed mill-laqwa 30 ħinijiet fl-Ewropa fin-nofs maratona. Fl-Ewropa ġifieri. Pro se tassew David, tieħu gostow in tisma' dawn is-suċċessi li fl-aħħar mill-aħħar jibqgħu jagħmlu lna unur jagħmlu unur l maltin u l-Lawċin kollha. Morlon, ħanaddi għalik issa. Kif inti l-ewwel net, grazzi għalli aċċettajt l-istedina tagħna. Marlon inti rebbieħ ukoll ta' l-Olympic Skate Men's Individual kif ukoll rebbieħ ta' Silver Medal fil-European Championship. Għandek sports partikolari inti Marlon nistgħu ngħidwe. Forsi tiddiskrivi naftit u tgħidin naftit dwar dan l-isport. Iva mela jiena qabel ma abdejt dan l-isport. Skużani, Qabbel ma bdej dal-sport kont nil il-futbol ma l-SKV Wonders, minn d kien jħġabni l-sports għatma kalli it-triq tal iskola mis kien weightlifter, meta kon nizar għal jisu kalli minn jibbutta biex nifoka fuq l-sports. Meta bdejt n-pratikat dal-sport kalli 14 sena u kien ħajjarni hija. Għax minn dejjem xta' konna ħna t-nejn li n-pratikaw il-futbol u minn d-dijem xaħġa differenti. Per eżempju, għaw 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 U hija għal, ejja nishtiq sport differenti, biex forsi nħajjar fil-futur nirsi provaw sport differenti. U bdejna l-karriera tal-plattini, jien li għaxar snin issa, u il-rezultati issa għet jitfacċa u għara Sa Issa, dal-ħar aktar ma tikber inti aktar jissu tiffoka xini il-mirati għak, għallura aktar ma tikber aktar timmatura, U għera l-edżajt li xirrit f-sucċess f-ħajti. ċertament huwa sports li forsi ħafna drabi ma nafuħx, ma nafuħx bieħ. Forsi mux ma nafuħx bieħ, nafu bieħ ma forsi mux daqsak l-aktar popolari, forsi malawċin u anka mal-Maltin. Pero ċertament u wieħed ta' sagrifiċju li fih jirik ħafna taħriċ u kol li bħal kol sport siħor. Forsi taħjid l-naftit mill esperienza forsi mill esperienza ta' taħriċ, li ta kam joħod l-okħin u għanka um, kompetizjonijiet li jinti titħol fiju. Jena, kif għanid l-ek? Tittam sakrifiċu jek, jek tittirnaċċif xaħġa, tittam sakrifiċu jek, jek tittam sakrifiċu jek, u jekk l-loba mentalment mhux fiżikalment, jiġifieri mhux tgħid taqba' tuħammur u Ja trid tipprepara minn qabel, pereżempju dan l-aħħar competition rajt li għandi coach minn barra. Għandu ħafna memorji għandu passat mar ma timijiet differenti jgħallem huwa coach tajjeb mentalment. U li kif niprat niprodu kif ħanidaw skużani. Kif niffaċċja mentalment għax il loba

ċertament ċaħġa li juntom semmejtu għall-aspet mentali kemmu importanti. Marlon, forsi tajd l-naftit kompetizjonijiet li tħalt inti f'dal laħar zmin u anka ir rebħit naf li għamilt numru ta' rebħiet postom deb fl-Island Games u fil-fat inti li għet ta' Malta tal-Olimpijadi. Għajd il naftit forsi fuq da l-achievements li ġibt veru, veru ferħan bihom imma lejm tiegħi hija li mor l-Olimpjadi. Issa kalla jrid fl li ġejn intażel qed nagħmel l tiegħi għax mira il-mira li jmistija. Eżatt. Alla li dawn l irbaħtija tiegħi xi li qatt ma stenejt li ħan nagħmel, imma aħna bnedmin. Sawa meta nara t-Taljani, il-Franċiżi u ma jamlu dal sport bħala full time, maħna u għek għawdi u malti għana għata problema. Sa eko. ma firri, ma ma taħiċ qalbi, dejjem ġilet, dejjem, u ma bnedmin bħalju. u għallura l li għajmi għal-għoddim. Frosest un-għaw l-ek, għas li għattame. Inti għamilt u koll, forsi bdejt inti mill-loba tal-futbol. L-loba tal-futbol tista tejt l-aktar popolari f'Għawdex, f'Malta, ċertament li għanda forsi naħseb Ma nasibx li għan nizbalie jek nejt li għanda l-aktar segwaċi tal-futbol, l-aktar nisli segwu, l-futbol. U ħagħu in u nġvejdu nirrikonosċu din li Kemm, David kif u kol marru nitnelli u ma u kol b'dawm il-futbol. naħseb li f'Malta u għawdex l-aktar sport il huwa popolari u għabla dubju daċħajn il-futbol, pero un bat ikunem bħalkom illi t fi sport si uħor. Ekku, ekku. Forsi tajdil kif bdejt inti bil-futbol, il-futbol ta' Ma nafx kem bissa il-sena ilu, kem kem, kem, kem kem ilu li kontela fil-futbol. Bdejt nilab fil-NHTEC <laughs> l-ewel tim li labt, kien, għaxin konti n-għod il-rabat fil-ċentru, insomma, għol kont bdejt nilab mal-lumu mal-eskej. L-eskej Victoria Wanda. Fil-fatek, fil-passat. Mbax kien l-eskej Victoria Wanda. U kont bdejt nilab isu kelli 13, 13 senek u fil-miners. Mbax il sortalik Għanna dak-izmin il-futbol konna la fitri, fitri, jġiri maħkiniġ kowċis jgħu, konna għattaw imma, u kienem u kolloratorju u il-picċa, mek fejn ħafna ħafna, kien veru għal ħafna minna, konna għax kienu importanti għax kienu jorganizzaw kompetizjonijiet u tafin fil-kompetizjoni, kulħat li t-jamilla ħjar, ecc. Mbati, il-sortali, il il-klab kien għal-izmin, kien. Ma kien baħħa. Kien żarma biex ngħidlek u bdejt nilab kelli l-kuġini jien minn ta' sannat jilab il-futbol u kont bdejt nilab mal-miners tagħhom u mal-ewwel sena niftakar kelli kont spiċċajt top skor jiġri minn du kont biex ngħidlek żej għax kelli kont waħda mill-aqwa li kelli kien li speed of the mark kif jgħidu, imma kont dejjem moħħijem ġifieri kif qed M'iex kwestjoni għax kun tiġri u hekk imma mbagħad ħafna Mentalment speċjalment striker l-importanti li jgħid kulħadd imma l-striker kun jekk li se titroqgħod attenti il ħin kollox tkun attent għall-isbal. Jekk ma tkunx attent dak l-forsi kollok darbtejn tal darbit jagħmlu żball dak il-ħin jiġri. Imbagħad minn dakin għaddejt dej kont lak ukoll li dak iż-żmien ma tifewniex mal-ewwel mal-first team, dak iż-żmien il-futbol kien iżjed kif neħt fizikament kien veru taf u kien u konem nis baru jena min dem kont pittos zej allura li kikut tefewne man l-ewel tafen ġal ġal għatta kien u problema ma kien jem kienu kien u jut liq u so jut u mbat nilab isu ta 17-18 mal-gbar u mbat bajt gifted um miteneste ben golwara eh iġbir, korea is jewisa tnej dakka and u andu l-lista tal fens korea team korea fejn. u kulloshem miteneste ben career gol ma inkludosh a faried palgo os kon diskorea matemauchi especially mushi considered in national team Iva, ġviri. U inti, inti, għaparti, għaparti, forsi, meta konti la pinti, ġviri fit-menninijiet edin najdu. Kont ħafna. Sebajnijiet. għandi Eko. morti la p-Malta, forsi. Iva, we min tal-bidu, jgħet najdu. sorta li kont universita, kien konnet l mat tal u konna insomma il-sezzjoni, il fakulta u xieċkina u jħed, wieħed minħal tarxin kien jistudjem, kien president, kien għadu li sar president laqat kien emta ta' xer boċin u rani u kont mort, kont ġifiri mort nrap jissu zewċ ma man kont tajtax. Kont ma sannatu, kont għetni l-Pulliks, għan bat għarġajt mort xie għaxar U jina mek laf ma fit d-dejt, un bat tajna second champions, un bat tajna first champions, u tajna il-premier. u mek forsi għand l memoria, u għadda laqwa memoria t-jiet għal-sport, u għamek talabna mal hips dak u għadarbi. Ekku, ekku, ekku. Għamek talabna, għal-tarxin,

klift zewċ l-obiet palinġer, ġifiri jew kont laki, jew kont moħi dajem, kont nkun it-trenja ġifiri dajem, okay. kont nibda qabel kullħat, xejn qabel jimurru precizin, kont namil pri precizin dajem, finib ġiri, kont namil bazzika men ġiri, okay. ta' kizmin okay. ma kienxem t-mur wejt, so U ġifiri forse mħabbek, u kollu kon dana emmu kollu l-ġenetika, ejnejtek, mm. ġifiri player biex kollu pari li don't nilab daqseg, minnajr għatma. Kelli ġiviri waqfin t affarijiet ta' 3 erba, tkunu ukoll ġenetika, training u lak fl-ħar mill-ħar. Imbagħad date, date sfiġi għamilt jisu, tont t ftit t asides, imbagħad mbad realizzajt li jekk t-wħadġawis, għax tafint kun t-tadek, t-t-sekħat, t-ġrutku għett għam li li illi id-dijem. Mbatt L-istess, mbatt tal-bidu kont mmur maħt, l id-dijem kont najt, li atlet għaw, ma jistaxi fis sens li jekkirit it il nivel il-li t-mur d fil f fejn ħassi piziet kompetizjon, fejn ħassi kualita ħjar, wal-għurinti it-tejjeb mbatt bil-forsi, għax al-trimenti jgħu t jgħu fil Fil-fat l-lum għanna forsi maġan me għandek zewġ zaħza. Jena, għalke għamu ma fil-fat tal jum għamu zewġ mużelli. Għajlu kapet den pal-dawn jenis. U pal-dawn għandu mkunu l-ambasġaduri tal-sport. Għana ma nix bżon nġibu ambasġaduri, għana ġadi skeltana, nġibu ambasġaduri mal-tin. U jintina għatma f'imta, għam sorin s-irtnaj dawn next straight, dawn għum għal-ambasġaduri t-għana. Iżar, għallu għat-fall jirrelatawiziet, mill-li kikħu għajrelatawiziet

Dajem taj, dajem kon, għad ma konċin kuwi, min ġiviri minn kħen meċa kħelli, zeħi, sallum, ma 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 nafx, ma nafx, kif jistajkun l-nejti. No, oċek, mux tal-lijek, franki tal u koll il inti l il-ġurnata membru koll fil-GoZo Sports Board, ridun samu għadan il-fattu koll. Ejvi, għu, palissa fil fatt palas

L-esperienza tenduna. L-ħajkunu, ħajkunu players tremendi. Tiħu ma isma li għandaw nizazu għadan it-tfal li ti komplu jitejbu il-kapacita taħħom u talent taħħom fl sports u jalla li dawn il-talenti taħħom anka. Tru l-ħidma taħħom jibqaw jitejbu. Dak huwa l-iskop tal-bord għandu jkun l-isport tal sportword Kellimna fil-bidu dwar sakrifiċi li jintom bħala personi involuti fl-isports taffaċjaw sakrifiċi kbar. Kikon l-insaqsikom, xinu ma l-sfidi illi intom tabtu uċkom maħħom, mux bies bħala personi involuti fil-sport, izdaw kol l-sfidi marbuta ma diffikultajiet u ma limitazzjonijiet illi għawn fawdex marbuta ma l-sport. David, għanibda minni. Nasab, l-sport jie l-gbar wahda, jgħalli għawdex manna l-ebda forma ta' faċilita' اه, standard fenn nistaw nitrenja, ovvijament, għet nitkellem dwar trek 400 meter li għal standard u ja essenzjali u bazika biex nistaw nitrenja. Eġi fil-ġa u Maħnx, U ovvijament, dan i li bħallu mwara, u eżempju, għamur Malta biex nitrenja u namel il tiegħi ti għaj dikija l diki drobek drawback li tkun għawċi. U kull meta ta' għamil dan, inti student l università jenu b'daw minnem, imma kull meta jikollu għzon taqsam lejn Malta u tmur t-trenja, għat-tahriċ ti għak biex taqmel. Minima t-let erba fil-ġimma, barra. Iġviri inti. Emċer t-tahriċ l-nistan għamlu għawdex, pero t tahriċ jitlu taċertu veloċità bil-fors malta t-tamilom ġot trek. Sacrificiu li t-tamil jek l-qoddin forsi tkun għet taħdem u koll t-tamil u professjonali. Diffiċli ħafna. Marla, minna ħatijak forsi semmina xie sfidi li s-sib, ma mux forsi semmina sfidi fil-bidu, forsi xie sfidi li s-sib ħala ma nafx jek s xi diffikultajiet jew jawle. Ma nafx minn l-opinjoni. Apparti dik il-missoqsija, jenna maġna kull atlieta li għawna u għawdeċ, kull ħat Malta, għax l-standard jgħal Malta, anka jenna l-aktar training li namel u Malta, għax il-kompetizjoni jieti jkunu Malta. Ma għalix ma' u spazju fejn tipprattikaw, ġifiri? Għanna u fejn nitrenja jena għandi biex naddi, emma biex nitjepi kollin mur Malta. Ġifiri jenna palissa minni xemur, Meta tkun fil-heat in the moment, namillak t-tlet darbiet, erba darbiet, nitla fil-ġemma. Malta, mux t I Mela. Ija ta' dispeċi li t-ismadan il-fatti ġifiri li zazah għawċejn u personi bħalkom li għandkom għal qalbkom l-sports sabiex t-komplu it-tejbu l-kapacitajiet ta'kom ikolkom saħan sitra titalo Malta sabiex tipprattikaw minn flok hawn sitwazzjoni fejn għandna dawn l-ispazji fejn wieħed jipprattika minn hawn stess. Ġifieri tajjeb dan l-aspett jibqa' jingħata importanza u jissaħħa. Ma nafx ħati għak, tiegħek ħata forsi minħa ħata tal-isports forsi xi huma ta' għanijiet tagħkom biex forsi biex ikun aktar forsi faċilitajiet ġewwa għawdex biex l-atleti ħafna drabi jkunu jistgħu jiprattikaw ġew għawdex, ma nafx l-opinjoni tijak. dem nasib ta' finanzi, imma il-kwistjoni kollu li pala futbol l-infrastruttura għedemmek, imma pala minority sport, jena l-isparara l kemuwa sport importanti, jisu t-sajdu minority sport, għawnek l-infrastruttura jgħani saħabna. I mean, pala ġiri, per eżempju, li jissa et jisilu paħafna

ċirri kjedu kol kifet finanzi, li kunem bizzejet li jġri forsi li pal-issa l-Blijem li sports kompleks għaddej, forsi għet jibla ħafna fondi li jistaw morru għet jifem xie. ċin ta' rawroċi minna ħatija forsi li sports kompleks ħajkun ta' forsi jankal water polo. Ma' muxa trek, aħna għedin għemmu trek. Tanta għanna, aħna l-akwa, l distance runners u long runners u l-axar, daw l kem

U mux etnejt biex tani, ma etnejt per eżempju għala ma kurraħal mandu xikunem zewġ tennis kon. Zat, zat. Exactly, exactly. Metta naqra, jina hopp l-istajr tal-dawn il-play, dawn il sports persons il-li għamlu suċess. Kolla, insor zaħi kunem tennis kon, murtilla, exactly. murtispicċa, ċampin ta' għembildin, xiritnajt

nil koma t parti tal-program Audi jitkellem fejn l-lum propjament nitkellmu dwar l-sports ġewa gżira ta' Audi, il gżira ta' Flimkien xil mija jowin, ma' mattija, fl-studio għanna il-David, il-Marlon, u kifu kol il-Franki. Mena, forsi nistaw nitkellmu ftit, intom t-istatijt zazax, Zazahawċin, l-Zazahawċin. Zazoh fl-spirtu inti u kol. fl-spirtu inti imma. Forsi nistaw nsemmu f-tejt iż zazah il u anka it-fall, ġenerazzjoni ta' warajkom. Edin jers u lejn l-sports fawde, xuxandu jisir biex aktar għawċin, aktar Zazah ħawċin u wanka studenti u t-fall jers u lejn iż zazah u jkunu attivi, forsi intom t-istatajt il-ħattu li ħafna fil-sports. Forsi ma jibqaw jiprattikaw l-sports, mux bies għall-aspet mentali ma u għall-aspet fiziku. ċertamentu u għaxħaġa importanti, marna. Jena nemmen li għaw progress ta' interes fuq l-sports, jena no, sa' l oħra qabel ma ta' fux bi Small Nation Games. Għamil zewġ skull, għaw tinks mur zewġ skajjel, għat nitkellem fuq l-sports u ma update

ċertament f'Malta għaw il-problema tal-opposite, ta' ġbir, u mill-aktar pajizi, ġbir, fil-ranking zejjem, jgħu minn ta' fuq. L-sport ma' taħseb li l-sport jista' jisolvi din il-problema forsi. Inti ta' għamel xaħġa fħajta ki importanti għax kifħan l-sport jgħi ħaġa li rjena għalija personalment rajta veru għenitni mentalment kif għandi naffaċa l-affarijiet anka apparti mill-sports fuq xoħal fuq il-familja, sports veru għallimni konfidenza, ġviri ħaġa importanti li kellek għak fil-ħajja. David, minna ħatija, kif tħoss forsi l-sports anka fuq livell personali li l-ek mod partikolari biddillak ħajtek, ġvantagġi fieħ l-sports? Le, ovvjament l-sports naħseb li kifet jajt marlon jajnek ħafna sir mentalment b'saħtek, Ovjament, tajp u jħed isemmi u kolli ibedek ħafna minn diversi vizji bħal drogi u alkohol jiddisciplinak u ovvjament naħseb u għaranzi għal futur li iżommu kukoll il-bot minn ċertu mart bħal diabete u għaffarietek. Kif kontu għet isemmu naħseb li l-sport partikolarment l-atletika mżidiet ħafna fil-popolarità din narawa anka f'kompetizzjonijiet li jisiru għaw dex barra li zdidu kważi kull kunsil lokali organizzat li għatija u l-gozo għaf maraton. U naħseb għalek barra li kif sema Franki fl ewwel parti li fl-atletika għaw nivell tajjeb. Il-popolarità zdidet u kol tajjeb li għetisemmi erba klubs tal-atletika ġewwaw deċi f'gżira daqs seqżej għandna erba klabs. Ġira ħasra li hemm l-interess, hemm il level però m'hemmx l-investiment u l-faċilitajiet, naħseb dik għanda bżonn tinbidel. E' tgħid tajjeb ħafna David, diġifier naħseb illi forsi rajna żieda fl-atletika għaliex hemm aktar opportunitajiet? L-opportunitajiet naħseb kibru ovvjament minn meta u ukoll u kol tħalna fl-Island Games, ovvijament, tħalna fazi oħra importanti, miġifiri it-tfal l-lum jekk għandek 10, 11, 12 ta' fil-li jekk ħat ifoka minn l-lum il-ġurnata, ħames snin oħra kapaxi ġiplu rizultati għala għawdex dex. Iġifiri naħseb li wasal li-żmien li jessa dan dal-pass li ħadna bħala gżira, issa rridu il-pass li jmissu, ovvjament, li ninvestu f'diversi faċilitajiet mux biss fl-atletika, imma fi sport oħrajn. Jekk inqablu imbagħad il-facilitajiet li hawn ġaw ma dawk li hemm provduti f'Malta, kif tarawhom? il li forsi l-awċi mod partikolari intom. din aktar zvantaġġjati ma tanqabla mill faċilitajiet u anka mill spazji sportivi li hemm provduti f'Malta. Franki, ma nafx l-opinjoni tiegħek. Jekk nara minn żmien jien kont żvantaġġat għax imħabba li l-vapur ta' iż żmien kien jieqaf fil xi ħamsa neqsin kwart, li fċansin li pajjiżi fil-futbol, għax jien kont fil fin fil 900 u isu 78 konna ħana il-Malta kien ma Wales u kondi ta' zitt minn Viktor Xerri. U kellin diċidi, jekk nisset il-jax fi' Malta, fiċi kienet diċizjoni ta' ħajja, mux ġaz z-diċizjoni jekk. Kienet, kondi zvantagġaw. Il-miriċirit nejt, il-lum la' farid bħala' opportunitajiet, z-zilu għafna, b'dejt nġri jisu, meta' b'dejt nġri, u b'dejt neb'damur njuħusem f'kompetizjoni z-Malta, xa' ma' kien xa' kontin kun Ġili, t-muri unkunu t tuzzana jgħu iżjed, għapparti uħra li kunu diġa marru. Kif in situazzjoni l-lum il-ġurnata, pero? Il-situazzjoni bħala opportunità jena, bil-eżat, kif għaldi, bħodġi għamot perfett, ġili, opportunitajiet għet jizzidu, għet t-ġi krua ġiri, kull konsil l-lum, kważi għandhom pressjoni biex jgħamlu xaħġa. Il-parents l-lum, il-ġenituri ħafni iżjed, ħafni iżjed ġili għedin biex najtek jimbuttaw li, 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 li sports, peči, tfal biex jitu sem. Iġviri din li l-sport speċi tfal mux edin u morru għalli l-sport dija, jistajkun li t-timbidel. Emżon li namlu zgurx xie ta' servej, għawdex nistaw namlu. nistaw għamlu jinnu kol bħala membru ġiviri tal-MCVS, tal, nistan eh, namlu ma forsi xie uffiċali taħħom, biex naraw kem tfal Eddin jihdu sem. Importanti, minn emil li nibdew, l-għur n-għraw. Iħnu t-l-nejdu i-għaleħ, ħafna f L-għur ħan n-għraw. n għamlu serve. N-għur kem t-fagħal eddin jihdu sem. fil atletika fil-futbol, ecc. Jena ċert li ħafna n minn, per eżempju, 20 senilu, 15 senilu. Jalla, ekku. Et nejt ma jistaj li imbat għamil mil-servej u s-sipiġment. Ma, l-ewel li naraw, xem, xentifikament, imbat xinu ma' l-bżonijiet, kif nistawni l-ew l-bżonijiet. U li t-kunem zgur fawdex, investiment, izjet għawi, specialment fil-sports, forsi minority sports, il mumma minority sports. Il-politika xe ġiri l il u għal lum kolħat jiprofa jġri, un bat jispiċi jħusem f-kompetizjonijiet, għax jek jispiċi Right? Għax jkunem ecco, ecco, e dik il-feeling ta' kompetizjoni għax ħagħa jistajdu l-kolħat, minn jħusem, ħagħa l-adrenalina da' għil-ħin. Kum ma' s-sema li biri, ħagħa u tajjeb, u għarat xossu tajjeb. Mħabba ċertu kemikal si jġu Um, kif tgħid yeah. release mill-ġisem mil stess, plus plas, ngħid ukoll l-importanza, kif sem, ġems, maħlu il-kwistjoni mentali. Jimx għan id meta kien fi żmienhom kelli għaddejt minn zmin diffiċli ħafna, mentalment, u li kieku ma kienx il-futbol, mx ħan id-dajnejda, kikum il-futbol għalija, li kelli l-uqbalħat, li rritnipqan li trenja kikum ma għan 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 għan

Tafint, ikollu kien xilax la' l-in. Imma mentalment, hija jaxa ħarġan Forse nistaw nitkallmu ftit, propjament, dwar kompetizjonijiet li għaw kem lokalment, kif koll internazjonalment. Intom ħattu sem, numru ta' kompetizjonijiet, semmejna ftit, forsi fil-bidu, Marlon, David, u anka, forse e eħajd il-naftit. Xamilt, ġviri Marlon, forsi semmejna l-Ainet Games, ċertament, u għaffariet uħra, eħajd il-naftit, għanħalli fidejka, ħajjar naħseb. Farrajt, il ne l-sport barra mill-2016, l 2018 kienet l-aktar kompetition bira dik is sena kienet il-Commonwealth Games fl australja Kienet veru, veru sabiħal l 116 minn 125 u kikul l-qad zewġ platin juħra kien nidħol għal-finali ma' għat ma' tajt għal-bi dajem mxajt spass u aktar ma' gbirt għaktar nafx kifani l sports nasab fija ħagħa importanta ħafna dik, li jinti dejjem tkun aktar ambizjus sabiex tilħaq aktar il-qoddim u tkun aktar kallu dik il-potenzjal li t-rnexi. u dalla ħar sentenja l-aktar s-sajs u l-highlight tal-karriera Se S-sentenja l-utħalt fil-Mediterranean Games għal-finali kien ġewa Alġerija, وكنت الات 120 تو تارجتس من 1 تو 5 جفيري اي اي جفيري كانت كانت وداك داك ال ال <applause> ال ميدال ماتش يدخلوا الاول توب 6 وباش تحل فيها ينا كنت بو, بوزيسيون 6 او 7 وياك يكون من نومري jamlu jisim tebta sudden death jajdu. Jisu l ewwel t-spari jend u għat liħor, minn jitlef l-għol jen għala. break. U kena jena u jitlef dan u għa olimpijen, jismu Eric Dulonej. U sparajna fuq 36 platina, kollax. Un bat jena jajdu. U bat jena jajdu. U bat jena jajdu. Emma jena xilna netru jena u ġel ħamis post jena s-sitta, għax kienet peress li kena l-istess numru, kien jem ħafna diversi nis l-istess. Kenna n-teżinna, ma nafx kif kiena blażata blaċitament naħsebit u blaċitament għax ma jkun safxin ji jiġri dak ħin peress li kienet l-ewwel darba li għamil xi bħal dik ja kbira mal-ewwel imma dik jajta bħala challenger, bħala tarġa. Jiena. Meta tkun speċjalment intu wkoll li ġrieħed ngħid. Ikolkom xi ħadd magħhom mill-kontingent xaħat xie psychologist, per eżem xie psychologist, jow xaħat li kun jit, per eżem, palek, kun eċċitat, kun il-koncentrat. U għaffari tekniċi, emżon, speċi ma, dak il ħinaf fli ma jġux maħob, jikollok xaħat jiftaħ li kajnej kemmek. Għanajdlek, ma kellex, kif nistanajdlek, u għamportanti li kellek xaħat jgwedaq, il-ġenituri. Imma jena t li kun jaf etnejt xivolvi għardam l-irqaqad biex nejdilom ta' jena nejt li jena nifsi jena li nejdilom teknikali d-izbli inglis. Jena rajta b-mod mentalment jen stess biex naqbess il-level rrit nintir maħi. Ux differenza ta' marlon bil-mod ta' kif forsi t pratika l-sport sinġa għawdex għal-mod ta' kif prattikat barra minn Malta. Ta' differenza ta' professionalità forsi. Malta l-atleti l-Maltin għandhom aktar kif eħda, Aktar sijat t satejt għax aħna għawċin rridu morru Malta n-pratikaw. Għallur jek jena Biex n l isport Malta rridu morru siġġiewi, ġiwi Għandi tal-inqassat nofs biex nasal mekkimur meta mwna għam ġurnata training jem, jahni lef l-enerġija mental. again dik diki l sfida li jahna bħala naħseb għanna għan kam bil-motta kif sammejtu għaktar k illi Għan d-diki għalli maħmx il-safazzju. Għazat, għan. Għan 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 Aħna għan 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 l indipendenza għalina li nkunu nissaw nidu ċizjoni tani importanti ħafna u parti mill-ċnejta l-DNA mill-DNA tal Marlan, ħana ġan najlek, forsi n-komplu forsi f-tix il semmejt l-Alġerija, l-Australija, forsi xie kompetizjoniet uħra li għamilt u li għandek fil-futur, naf li għandek uħrajn ċertament li ħajħallu l-frott, miex Issa flulju għem l-Olimpjadi u kull xar li jmiss għandi kompetizzjoni barra. Għadni kif ġej minn Fensi ta' ninsa, Għadni kif ġej minn Marokko u l at 118 targets mi 1 to 5 biex titħol għal-finali rittol 8 1 to 1. U il-limit, pal-Olimpik limit. pal u Il-kompetizjoni t-nqasam fju U l-għol ġurnata kienet naqġetanti. U minn 75 targets l 69. Mbatt it-tini ġurnata minn 50 il-qat 49, ġifiri, ija ija leba mentalment, kelli n-puxa f-moħi neċin il-raġun jax b'dej dan l-sport, n-immaġinu kullħat. Issa, s sef li ġej ħana sejjer qatar, għanna Grand Prix, il-raġun li sejjerin il-finanzjawna l-Malta Olympic Committee, għax xari uħarem il-li n għal, kif, l-Final Olympic Competition biex jintazlu. L-istess post ċarjuħur f'April pri, biex jittina l-konfidenza għammurru. Unbat, wara din għandi johra Azerbaiġan. Mejju, Meju. Ija, ta' morti s-sena l-ohra. Unbat għandi darbtejn l-Italja l-istess post ġivjeri fġunju u fil-bidu tal-olju. Ġivjeri l-an. l li principali u għalli tamila għal-Dolimpiati. Ġivjeri. Miexina u għonur kbira. komplu. Forsi il-ħol il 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 materna xie. -si. David, jalla u komplu segwi dak li inti trit, ovvijament. David, inti u koll ħat numru sem f'numru ta' kompetizjonijiet lokalment, wanka barra minn Malta. Forsi il-naftit eh, kompetizjonijiet li ħat semmu li għandek pjanati, forsi u koll. Uh, barra, um, ovvijament il-kompetizjoni li semmejt qabel bħal Island Games il-ħafmaratan ta' Valencia. E, Missa il-target li jmiss huwa li il-qualifying il standard għal Mediterranean Games ta' taħt 23 sena. E, pero di sena differenti ftit tal marlon iddeċidejt li e, nifoka ħafna fuq it-training, fuq it-taħriġ. Edin bewieħed wieħor ħames mill-ġurnata tal bot mill-Island Games li jmiss u ddeċidejt li this season e, nifoka ħafna fuq it-training, fuq l-irqaqat forsi fenn nista' improve hekk. Għalli, ovvijament, xinniġu nġu biex imorru s-sanad diħla il-medalja t-ġi għabdejta. Eku, ekku, ekku. Għaxi s-sajla ħra kellek il-self. Uxek. Ixbiri, xort ċer. Kem kem m-iġieti s-fumma? Xort, xort rizultat la jabħafna. Ej, ne jibdew minna. Ma, ovvijament, f nafxinti forsi jek ħat-semmu kol barra minn-mata juffi kompetizjonietan ka lokalment li ħat-semmu. lokalment ġili ħat-semmu. Pala paħla ran eriġi wiri ħat-sem <laughs> ħafna maratons barra. ħat-sem barra me Malta u għorren. Pollox għandi maratons għamilt jissu għu s-serż ħaxra u mbatħaf maratons u tenk U daħ kienu jkunu dajem wiru kifteħt konti mur-wahdi, l-lummi murru grups konti mur-wahdi wiri ikun Kif uh, kifteħt uh, skollok sens jisu ċaħmi xaħmi ra mal-tijaw. U ma tkun xaħġa li veru tħossok preparata għalija u tkun isa highlight għal. Kun eti preparat ġviri, maraton tritt tritt training partikolari għafna biex tkun tista. Ma t-spicċax ti għaf, jow timxie ġviri. Iva, li nix te' nsemmi għandurftit forsi. Iva, ma la rigward il-sarżiet assoċazzjonijiet. Xistaw jgħamlu biex ikun jistaw jgħu klabs, biex ikun jistaw l-membri taħħom għedni t fuq il level ta' sport, issa, jtajbu għax kunaw għafna fondi. Importanti, illi fil-fat, għafna għafna fondi Ma japplikaw xa li japplikaw. Jien nafax jgħet membru tal-Malta Council for the Voluntary Sector u metanara, per eżempju, l ta' min applika, ikkunem forsi klabb uċi. Bihet min, per eżempju, 150, 120. Iġviri, law ħagġa, wahda iġi kunu imma compliant pala volunteer organizations. U sfortunatament, għaw ħafna klabs il mumiex. Allora ma jkunx jistgħu jgħidu l-fondi. Ejdin naftit il-proċess, ġifieri. Il-proċess jħed

żewġ skemi li kollox se tieħu um, telef erba-telef, illi ma sax tagħmel ground, imma tista' ċertu faċilitajiet çart, jew ċertu programmi tagħmilhom. Jġifieri wieħed huwa il gozo NGO scheme 2024. Daqjiet taħt il-Malta il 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 Council li il jekk tidħol fil-website tal-Malta MCVS, kemm tagħmel vofunding.org dot mt sibwem si vjesu kun tista ġifiri jajlek ux miftuħ open jew close għax ġili kun emħafna tibta fondi ġifiri kem titħolle mutar u għem u kol juħor li huwa propiet għal ministeru li huwa promotion of sports initiatives and facilities scheme dal-istess dan titħol mill mill gozo services jiviri jem mill-laj bl-ID bix niftijemu bli id bil-elektronika ID insomma dawna affarijiet li wieħed jista' jfittixha. Imġieli dawn il-fondi wieħed jista' wieħed jista' jieħu għal dan il-programm iskemm jista' jieħu fondi li jista' jużhom għall-atleti. enti aħna qed inħarsu bħala atleti, bħala shooters, bħala runners. Imma dawna huma parti minn min klab u l-klab jekk kollu jkollu nies li lesti għal kollox ħafna minnu volontarjati li lesti biex nejtek jużaw il-ħin tagħhom libru biex jimlow dawn il-fondi u jistgħu jibbadanjaw ħafna u minna ħatija jinsa jiena min ikollu xi tip ta' xi veċina, li l-ek. membru tal-Gozo NGO Association li waħda mill-funzjoni tan li nejnu l-klubs, l assoċjazzjonijiet li biex ikunu compliant. Għax ma tkunx compliant, mal komissarja tal-settur volontarja. Ma tkunx eleġibli. Ma tkunx eleġibli għal-fondi. Eġifiri, minna unna kien ħagġu l-klab skolla sabiex anka jamlu użu minn dawn l-iskemi u inizjattivi Eżattament. Ma opportunitajiet laqqa. Għarri t-kellem naħna investimenti forsi jizjiet u kol bar. Eżattament. l-istat biex jistab ġnejdek. Jek li u l-istat kumma ma' ma diet privaw corporate min naħa l-oħra mill banda l-oħra tħossu li intom bħala persuni involuti fl sports tħossu li l-sports fawdex qed jingħata l-importanza u r-rikonximent li jistaqlu ma nafx marra min Jena tiegħek jiena nejt li kull sena qed progress iġifieri jien ngħid li mhijiex il-qudiem l ma imma minnek ma tix iddaħħal dawn l-affarijiet ġo moħħok inti jekk pereżempju tleta فوق, فوق ال نزل. تمام بدها تضبطها شيء فوق وكيف فوق اش كل حد كل يمكن بالبروبليم من من ناحيتك برو من ناحيه الاسم سبورتيف تيك فرصه تيد النفيش تشتي تاع اكثر تار جوادش فوق ذا الاسم ينيت اللي اكثر من يسابورت ياك اش بار اكزامبل كل ما كي. يس كل ما يسمى الفوتبول <applause> ديك فيرا ديك, فير ديك ريال سبورت لهراين السؤال الاتليتيك سواء كانت يعملوا ما يا هي حاجه سبورتس ساب... وفيرو شي حاجه سابيها importanti. Ja, naħseb um, um, eh, um, ja, na li bħala gżira nifuqaw ħafna. Bħal kif jagħmlu l-Ingilterra, l-Ingilterra kull Olimpik il-xedjul tal-Olimpiċi bi kull erba snin, il-fondi jitqasmu skont il-rizultati. Ja, naħseb li għawdex wasa iż-żmien kif issa f'dawn il-lop li u malina il-fulkrum tal sport għawċi u jinvolvi il-maġġoranza tal ta sports tal tagħna, futbol, athletics, tajjeb li um, kol kull sentejn jekk eżempju shooting di darba u għal-iktar sports goal li kien ta' suċċess. Ma allura u jingħata l-iktar priorità. l, priori l atletiks kien it-tieni l-iktar wieħed ta' suċċess sa m'hemm bżonn ikunu eżatti għax ċertu sports iridu jingħataw priorità wkoll. Jekk eżempju qed naraw li hemm ċertu żgħażaħ sejrin tajjeb fi swimming. Naseb li dik il-model għandu jkunem ċertu fondi fundi jimxu fuq dak il-model li wek tħajar ovjament li l-sportivi biex jibrillaw iktar iġvid jek inti medalja taf li ħatiħu da' sekk Ħatiħu iġvid naseb dak li li sar forsi f'Malta, meta ħad nasem, taħsbu li ħadu il rebbija ħadu xie pakket finanzi, ħadu xie finanzi. Taħseb li kien model tajjeb fuq xi xagħna nimxu l qoddin fuq. Naħseb li kien model tajjeb u fil-fatt forsi mhux kulħadd jef aħna wkoll ġiviri tal-Island Games ukoll ngħatajna fondi tar-riżultati li ksibna. Jiġri ċertament naħseb iqawilek forsi intu ħafna drabi ma tagħmlux biss għal flus imma għal għalbek li tibqa' tipprattika. Tista' tinvesti iktar fil-sport tiegħek. Għat-investi fil-ħilit tijak sess. U għemżonu kol iżjed xok, l-inglis jgħidu la showcasing iġviri kem jistaj kun. Nuru bl-sport sana. Fejn ħna għedin sejrin tajja. Jek t-tħajja l-atleti tal-fotun, dik hija importanti. Importanti għafna, forsi aħna pala għawżo sport. Kamsi għanna għanna xaħat li xoħlu jippostja. emma nasib li ġisir iżjed minnek. Li għet kol ċertu, kif nejt, award ceremonies dak li kun tureh li etta prezza il-kontributiju. Meta ta' għamliżet minn dawn l-affarijiet, ħaj kun ġurnalisti, ħaj kun programmi fuq il-television, fuq il-radio, walura. għallura nkun nissew kol li meta wieħed forsi jitlob li kumpanija biex tisponsorja, iżjed għajnuna għax hemm għajnen. għajnejn. E mizjet sapport, fu naqbel ma mar e tjiet maħlu, fi sport bħal isparar li mux daqse f-popolar, li kun e mizjet sapport. Għaxni jinn nafxu fi s-ser, ma t-inti sem, xaħġa din U ta' s-sapport taħt, għandhek i r-riħ. Korra, għet juff Metta jisek murem, jisek għet ta' għamela għalik bis. Veru tkun qed tagħmel għalik, imma li qed tagħmel għal oħrajn u xaf l-ħajja prezzaw dik tagħmel differenza. Forsi il-messaġġi konklużivi tagħhom għax il-ħin kważi għaddej. Forsi nista' nibdew minnek Marlon David u Franki wkoll. Marlon. Hija xi ħaġa sabiħa l-isports kif semmejt qabel. Jiena għalija kieku minix nippratika l isport jiena ħajti totalment differenti. Veru veru għen itni fissat mentalment, d dort id-dinja, ġivi darba kont Azerbaġan, għabat intlift, ġivi rima jaxħaġa sabiħa, u jkalli karriera. Ma xib triġ għorx, eċaw. Eżat, għallaħaris, maġa. Emma, il-karriera tal-bnidem, mx bil-fors ma' esperenzi. Ema xaħġa sabiħa li ta' jkalli delizju. Għaxħana id-dina Ta'fint. David, forse jek jistax. Għinna, sepp liktar ħagħa li tik skop, Itik il-targets li t-tilħa Mu jizomlog disiplinat U b-saħtek kif edna Kem mentalment kif u għol fizikament Naxseb dik li importanti li toħroġ mill isport sport Franky Jinsan sport Iżjed sport u iżjed u sport. ċertament inti viħet mill pionieri t tal-sport, ċertu prattiċi. Forsi, unek nir tal-li l-għajtu l-istedina t u

nil-għawkom għall-ħar parti tal-program għawde t-kellem fejn l ħar parti l-lum għanna maħna propju l-għalda buġeja. Għalda, l ewwel net, grazzi tal-li l-għajt l-istedina u t-insaf maħna waqdan il-program. Għalda, inti li l-ek forsi nafuk, nafuk forsi taħdem ħafna drabi in-new, in Forsi taħjid il-naftit, kif dejt l-imħabbatijak lejn l-artiġinar għawċi t-istatijlu, ġbir lejnin l-imħabba lejnin new, l-imminti, għaparti new, ta' affarijiet oħra ta' jif l-insemmu u kol. Għajd l-nafti tal dan fidejk kif dit l-imħabba tiegħek t-istatijt lejn dan xoll. Dawna t-istatijt għan iġirkom prosiet tal-istadina, prosiet ta' kollu ma' ta' għamlu, għal-kem n-nis jaraw fuq l-screen fuq li facebook fuq kollox, il ta' warajħ, għanna naprazzawħ xi xaħġa li jank id-dok ma tamluġ b'imħabba ma s-sejx. Prostitu grazzi għanka l-semmija, għaxa semmija ma jisemmija unijx, għana ma għuġiġ zawġim xo l-qoddim. Jena l-dabuġeja rabat għawdiex, għafna nis l-lum jafu li jena n-nissijġa, trabbej dejjen kont f'għawdiex minn rabat Ix-xogħol li jien appassjonata għalih Um, kont namlu, ma meta ta' kon zaħira, feta zaħira, biex najduwek kważi kważi twelit. Kem kalla, kem kalla, ma bdejt għame, Pjuttost li jena niftakalli jena bil-pupi bil-tojs. Għalix, ommi kienet in nanna kienet u koll, dak kien il-biznis tagħhom meta kienu jiena jiġifier kont d deżajra, allura kont dejjem nara dan ix-xogħol għaddej. Xi li t twilet fija li ngħidu hekk t fija u għalkemm twilet fija jiena li li jafuni jiena nagħlem u li jafuni nagħmel dan ix-xogħol mhux li nsiġ biss, nagħmel ħafna snajjiet differenti peress li twa bejt fihom. Allura mhux tal-appassjonata. Jiena nħobb nimxi wkoll fuq il-snajjajiet tradizjonali, imma nżommu mal Għazmini ta' twal u kol. Forse tispegħanna ftejt dwar s-sana li inti t-prattika, ġviri b-mod partikolari naħseb li l-aktar prevalenti f xoll jettijek u għax xoll ta' newlu xek. Newlu ja' il-magna. Eżattament. Jiena jajdu li u il tejb ta' xoll li l insijġ Dawnu ma' klemu kolli. Ja, tajjeb li n-diskrimin. trabbejt f'dan il kliem minn tom li għadkom bżar, ma' ta' ġifiri, jew naħseb xuttostu kol kultant laqas nafu ngħiduhom laqas insibhom naqraw, naqraw. Ġifiri ngħidu new li ġifiri il-materjal. Ġifiri, il-neħu magna Il-neħu li magna Il-ġifiri. li ma Il-ġifiri. hija ġifiri Il-ġifiri. Il-ġifiri. il ġifiri il الماتريال الكواليتا يناو نهدم هو لنسيج التكنيكا بيش نفتهمو بيش ندخل دا شيين اشي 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 بيها اللي نتكلمو دا لفريد اللي وقال ندسكريف هو البروشيس وقال لفريد اشي برا اللي ندسكريف برا اللي ندسكريف هو البروشيس في زميني الهاية تا كل يوم كيني اللي كنا نزاو حفنا قليم حفنا اديومي وقويل اللي لوم لأزبس نزاوهم ام ينا نشتاق لنخرج دا شيين bċara differenti fuq dan il-sujġet u l-kualitajiet. Għalix, kienet kun l-ħajja ta' għana ta' jum Per eżempju, il-softannaċ li jena n l li għax jena softannaċ iġibu minn il-raħal, jom minn il-bidwi. Il-lum it-falu, iż-zaz, għala għasja għat mara naġa minn fejn iġi softannaċ naħseb li ja tan-teressu kol li nejdu l-lum li jena il ta' li il-kobba jina l-ewwel li rrid bli mażel li huwa dejn biċċa qodda li jiena nuża kienet antika. Ġifier x'tagħmel din il-biċċa parat. Dan huwa li mażel. Ġifier l-ewwel lew nibdew minn naġa. Mela l-ewwel għandna n-naġa li l-bidwej jew ir raħal irrejt iġis in-naġa. Biex jieħu s Biex jieħu s-sof tan-naġa bil fors rridu ħax dejk darba f'sena rridu nġiżuha. Biex inneħħu s-sof minn fuqha għaliex dejn inkella ħabba sħana Wahda barra li mux nħabba sħana, għax sħana ma taffetwa iġ daqsek Imma l-ekonomija taħna fl-antik konna nużaw il-prima materja li jinsibu fawdiex. Allura l-bidwej kien ikallu s-suftan naċ, inneħħuħ, il li x xitwa kienna rridu n x-namlu. Allura, l-awr kien ikunem il-persuna li l-awr l-ħajġi kien ikun raġer partikolari, Ma kienx il-bidwi nsja, dik kienet sana. Partikolari, kien ikun raġel, kien jaffiġi s suftannaċ bċertu tattika, konna ġibu s suftannaċ kien ikun ġezda s forma t-nħagġa. Iġviri mux bħallum. Interessanti di, no? Għalek etnej, l tem jied differenti, li importanti u koll li kikoxi darba bħalma ma ġibu l-filming ġibu l-proċess. X'aġija interess taxxa interessanti żgur, dwar il-proċess per se tal-proċess wara li ġisniew wara li sinnew li l-aħħar ħaġa, wara li ġis is-sofan-naġ u mbagħad ammorru il-ħassila. fl konna mmorru Marsal Fur, ixwejni, konna naħsuħ is-sofannaġġ il-baħar. Ġifieri dik kienet ċa li min qed jisma' ta' ċertu età, ħadġa' mworja nestal Issa s-softannaċ konna l-bicċa l-kbira konna morru naħsluħ fl-ulju. rip l-axar tal li kienet konna anka l ta' Santanna li għam marbuta maħħa. Dun karm sajla poeta nazjonali kien kite poezija li kien jiddiskrivi n-nissijġa fil-fatt di l-poezija jisib għan l istudenti li l-um għedin fuq l laffarijiet jaxħġi sabiħa li jitruj jifitxuwa u jitkelmu jistudjawa fl-istess ħin għat-termini għat-termini. Għasab biex u għat japprezzaw koll kultura ta' tradizjon ta' għana. Issa, xaħġa ġohra li fl ma' kiex ikolna rekordju ta' dalla farijiet, għallura ċertu poetissa, per eżempju, għan kamerim l-għol poetissa għabċija, mara, li kħed ħafna fuq in natura jek kħed t fuq il-ktiba ta' xi ħaġa u kol. Dikina t-ġi t ħafna fuq il-naħħata l-unzjata, tara l-izbuhija u tikta pafna fuq l-affarijiet. Bekk kienu kellna ċertu affarijiet rikordit. Eżattament. Għalix flantej, kaħna Malta, wow, diġ ċertu affarijiet rikordit, imma rridu namlu għom nsibu għom minn dan l-affarijiet. Mela, don karm kien spiegħad din in nissija kif kienet teħx il-ħajja ta' kull-jum mux tal-mara tal-nissija, bis manka katal bidwi tal-raħal id dissis Em il-persuna l-oħra li kienet anka nażlu sufta naġ biex iġibu f'ħajta. Interessanti. Dik interessa xi ħaġa interessanti oħra. Per eżempju, il-kostum nazzjonali tagħna feħħa ħalloh. Dan kien kien il-kostum nazzjonali tagħna kien ikun hemm Zeppo Grezz, iż-żewġ personaġġi. Għandik raġent kemm ix moħħu, ibda fittiex, fuq dalla farijet. Eħe, jena trabbejt dalla farijet li l-lum inti sew. Ġifiri anka l-istudenti għandhom fejn ifittxu, fejn jimirħu, u nfittxu l-kultura tradizjonali ta' għana, nikdbu fuqa għaw nerġu nqajmuwa. Xaħġa minn toħroċ, il-turist xinjiġi f-Malta u f-Għawdiex, t differenti minn pajizi oħra. Xaħan qajmuwlu, xaħan u ruħ. Il-kostum tal-folklors. Għalix mandom xisiru blinsieċ, drappijiet tradizjonali, mux jimurru nużaw drappijiet li nsibu nishtu mill-ħujienet li huma drappijiet ġejjien minn pajjiżi oħra u ma nżummux. Ħansem xi ħaġa, l-ewwel kostum tradizzjonali tagħna kien f'Malta għawdex il-viva Malta. Għadhom naħajjin ċertu zaffina, għax ċertu oħrajn. Dak il-kostum kienet niżġiet u ommi. Jien kien għat dawk l-għaxar snin. Li għamilt malma. Jiena bekk tal-limt għamil dal affarijiet per eżempju fawdex għanna l-ewel kostum tradizzjonali li juwa tal-Aurora. Ma n-għajjim affarijiet. Ta' ma' Il-kostumi tradizzjonali li dawn eħja xin jisfru bijom. U ma xaħġa li tidir xħedem pajizi uħra. Tiddistingwina, tamna għazza. Fimt, iġifiri jekk aħna nerġaw fdal affarijiet u għalek. Importanti u koll, n-nżomu għamħajin dal affarijiet Per eżempju, f'xara għawdiex, għan semmija mill komittiva Għandhom il-kostum li jiena għamil tilom, ħloqna fl-imkien id-disin, u eċa ħagġa li ma jistu bil-kostum tana tal-insejġ, jid-distingwi, ħafna. Naqbel mal l-argumenti li għattamil inti eġi. għal, il-komittiva hija xi ħaġa zifna fl-antik li kienet tintuża fl-antik li għadna n-zummu Is-semmek għahna nuru il-kostum tradizjonali ta' Zeppo Grez. Eġi għanna bżon n-għajmun dan l-affarijiet, għax il-lum għedin jitqajmu wkoll ħafna f per eżempju li jipruvaw zommu l-lana u l-folk. Għalix man nix dawn il-kostumi. Kostumi tradizjonali. Tradizjonali dawru għom għall-ġet. Per eżempju għemmek għedin nozaw il-zaffava, għedin l il-instrumenti għor li jintuza xħin il-ħarof ikun għadu zaħir ta' tletċor jom fħuħ dik hija tattika oħra, dik hija sana oħra partikolari. Ma nafx illu ma dinx iżawa. U ma kolla kollha sbieħ, u ma ta' biex miegħi, għaw fem ta' me programm siħi. Kol programm, sana partikolari. Però jek nitkellmu mod partikolari, ma nkonċentraw fuq. Għani, għafezzat, għani, għafaxina. Għafna vera interessanti, pero għin u l-dakli u. ma mek għajim t il-mobile ma nuzzax biex naqtna nara xħaj jikkommenta għara program programm minn tom għanna definizjament ħattatu Fimti, ġifri, jiena per eżempju il-ġilda tal-ħarof jamlu minnu ċertu instrumenti. Issa, il-suf tal-naċ tal-ħarof kien ikom suf partikolari li jekkina nazel il-suf tal-naċ tijaw kienna nuzawħal huwejeċ l-antika l-franella. Issa, ċin jena nazil ġessin naġa jena dġezza inqas fħafna f differenti f-partijiet differenti jena s-suftan naġ. Għalfejn ħana nazlu? ċa minnu? Ġivri, il-ġezza fl-antij konna n il mod il Illum intilef kważi kollox. Ġivri għamżon, jekk il-bidu. jekk dawn n-zazah li jom ħajmurru morru raħħala li jom maħajnka ħaj morru biex jizarraw il-qotod xaħġa oħra differenti li hija proċess li jimur ma' żminijiet. Mela s ċaħġa li jiena nuża. Il-qotna li jista' f'Marzu jibda jinżara ħanurja hawnhekk il-fjura tal-qoton. Din xi kienet xi li fil-1700 Kien negozju kbir. Kien negozju negozju kbir. Kemm maltin u għallawċin, konna nesportaw il-barra. U Malta kienet marufa Għal-mija kienet id-dependi ħafna. ħafna fuq dan l-affarijiet. Ġifiri, jekk aħna l-lum dawn iż-żaza ħifiċi jaraw ta' ekonomija jridu jitlu għalija. U nerġaw nitlu għalija b-serjetan. Għanna x-nofru l-pajizi uħra minn kol angolu. Wahda kienet kowni il oton li jibda jinżara minn marzu wissa, Il-beneficju ti inħabba x-xemx li għanna. Inħabba l-ħamrija. U l-qotna ta' skużawni x lajf naturali, il-qotna taħna, jekk għan ħarsu lejja, kiena differenti minn pajjiżi ħor inħabba t-tul. Għawnek, etnuri, kif niftaħ nġib iż-żarrija mill qotna Dan kien xol tal-ekonomija u kien jgħamlu ħafna t-fad dan il-proċess. Illi naħu iż-żarrija. Illi naħu iż-żarrija minn ġofija. Xin inti għetnaħi iż-żarrija, Sawa, so, well, kif t-neħi z-zarri proċess importanti ħafna. Għaliex? Ma t-istax t Għara, għan r zarrija johra. Għax t mit-tul? Mux t-neħi la mit-tul. Yeah. Mit Taqta għal -er minn ġew. Għara, jena rrit ndawar bħal-issa, l qotna nġbora. ġbora għon L-qotna. Jena rrit nizra z Issa jekk jiena nipprova niġbida ma tinqatax. Alright. Issa x'in qed tipprova tiġbed bis-saħħa qed taqtala l-erq minn ġew. Ġifieri wkoll tattika oħra. Lanqas temmen kemm ikun hemm proċessi. Iva, issinti bil-qoton, jiġri tagħmel prodotti l-qoton wara li jiena jkolli dan il-qoton fidejja hekk kif qed inġibu. tara jiena hawnhekk dan imbagħad irid nagħmel proċess biex inġibu ħajta. Ħajta. Ħa is-sektur ribti ejjek. Tara qed il-ħajta. Ekku, ekku. Tara qed l-ħajta. Dawn huma skills, skużani t fajta bl u Huma termini u tat-teknoloġi tal-iskis personali u affarijiet. Li jiena meta kont żgħira kont nilabda l-affarijiet, kont nieda. U l il-ġurnata nistgħu li ser tiproduċa ħafna minn dan l-affarijiet. U jiena edha prova, minn dal, mill-Covid law, mill-Covid law, jiena edha niprova nallem ħafna l-tfal u l żazah Nallem u koll l-adulti, jiena jiena nallem minn 1985 l-adulti, imma mill-Covid law. intfajt ħafna nallem li tfal u zzazza. Nallem dan il-proċessu xiex. Nallem dan il-proċessu li edan u rejk. U edan iħu u grazzi tal-proċess li edin tamlu l u biex jiena nurrihom il-dawn it-tfall li jkunu mħajrin, jieġi jitalmu. Li mu ix t ta' ċertu flows, imma jritu kollok ċertu dedikazzjoni. U fl-istess, jienu ukoll nkomplu nżommu ħajja din it tradizzjoni u kollu ġifiri. Barra minnek, barra minnek, jie xaħġa relessanti. Li rridu nsibu hobbies li juma relessanti li juma jibdaw jamlu minn ġoddar. Għaxek u jħat biex jikabbar il-qasrija, il-pjanta di tikber ġo qasrija. faċli, faċli biex tikber. Faċli ħafna u tanti sabiħa u il-proċess. Jessa jek dawn it-tfal, l li jumma jgħamlu għagġa tazza. Mgħagġa komuni, jgħu ġabot minn flokkin trema kif għedin namlu għallu maħabba l-ambjent u jkabru ma stess ġoddar, għax aħna grazzi għax xemx u għek, ħagġa interessanti li anka t-tifel ikun jaf pjanta kif għed t-tikbir. Għax s maħafra minn dalla farijiet. Issa, għawnek nispiċċaw il-ħajta. Tġi l ħajta normali. Din il-ħajta li jena nazil. Mana jena għed nazil. U inti, inti jimbat, xħin dik il-ħajta, tużax għal-axxol tijak. Din il-ħajta, xħin jena jkolli din il-kobba li jena nġib bl-mażil. Li jina li mażel, nista namen nażel, kem s naċu kem l-oton, fuq u dan għandu l-oton. Dan u mażel li jintu użaw kol, li l jgħamil il-ganotel. Imma, id differenza edaw, li mażel tal-ganotel li kunċertu pejs. U li mażel li jena n tan għas-suftannaċu għal-oton, rriti kun differenti fil pejs Fil-pace. Imma biex jina n-fija xinuma. Issa, jiena, meta jiena namel dan il-proċess, لو عملت الكبه تاع ورا اللي عملت الكبه تاع الهايت هي ننسيتو بيش عملت بديت البرو... دراب مل... عملت البرودات في النهائي بالبشين البرودات في النهائي تاع الاوطون هسه دراب من الاوطونيا وعملته من الانسيتش من القطن لا ما نعم لو عملت الهايت Ekko. il qotonja u mis-suftannaġ. Ekko. Li għawne ekko kolħanuri il-ħajta tas s-suftannaġ. Dawn ta' s il-kuluri u ma' naturali ta' s-suftannaġ, mu Dan il-qoton u għaxa ħagġa naturali u kolli ta' l pjanta Ma' nuża xejn saba, Kollox naturali. Issa, jiena nis, jienu għu naħazjel, għu nekħallat kuluri ta' s Ma' xur xejn. Ma' xur Bix jiena il-prodott u jikon uniku ċinti tal-lem t-azil il-suftan naċċaw il-qotun, tħallat fil-imkien il-proċess u t il-kobba il il tijak. Jena u neks il-qotun dinja d-valja mamula min l-qotun, jena nazil, min suġa fuq il-newl l-antika. Essa jena imma, bħal -ma -ja maġġa -e t-kellemt, il-lum nad-datta, għatfalu għazzazah biex jena nħajjarom. Mux barra li jitalmu, jħol u xaħġa ġdida li jom u kol. Xaħġa li jużaw. Eżattament. Mux affarijiet. Eżempju, għabel il-program konta għalda, xu prodotti anka fuq tema moderna, ġifir rejtinna dak il kejsis tal-kodba. Per eżempju, il-ġakketta tal-ġakketta. ta' kol, ma' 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 li minn prodotti. dan Insibuwom. Insibuwom. Liħdin ċaħġa li jena nuża. Eżat. Il-ħwejjeċ ġifiri ma t-istanix li jaxan nilbis il-ħwejjeċ. Eżatament. Imma t-insieċ xatla kiena, l-kostum nazjonali kien tal-insieċ. Dakin nar kiena għan kal-kabotza. L-spicċat t-insieċ laħal-larb. Li kien iġiet minn zmin larab. arab Il-kabotza ija ċaħġa tradizjonali u kol. Kienu kun kod. Il-lumna jidullu defu l-kod bil-Inglis. Kienu kun bil-ħod. Kienu kun mamul mis-suftannaċ kienu jużaha s-sajf għax-xitwa. Kienu jahbu li kellu jgħal bwit fuq ġew. Firri jgħak dawn li għadin jistudjaw iż-żaza jimurru għal-kabotza biex jifitxu xkienet. Xaħġa li l-lum nerġaw nużawa. L-lum jena jena bil billi xaħġa tradizjonali imma l-modern. Importanti ħafna. Forse t-rejna xie oġġetti li ġift mijak fuq tema moderna. Ma' mullaw kol minn qotna ta' tal-ġil. Lija Li parte mill kostum tradizzjonali. Emma Imma jiena nuzal l-om min jiġi Jista jitalem jamlu ka dawn al fashion designing. Jek. Xi fashing fashion designing kif jitallem jista jiġi jitallem jaż l Xi li jew xi ħajamil jamel xi ħaġa ħajkonna l kostum il bsa jamel aw. Jiena f-2014 irbaħt zewċa awards grazzi għal-Departiment tal-Commerce Min malta Iġi di xaħġa li jena nimpika ħafna u kol nġib il-pika bejn iż-żazax. Għali xaħġa li l-lum irridu jajn għom. Għaw awards. per eżempju, s-salluħra zazu minn Malta. Rebħet, ċertu għam ta' flus biex għada t-ġi għawdex, t-tallim, t-inseċ, d-nija parita. intom Malta, d-nati la' miej t Feres li għap daħlet daħlet Malta il-nar il-ġimma ftaħna l-exhibition l-spazio kreativ, minn u kollam me t jara, dejn daħlet l-exhibition ma t-lieta barra u t-lieta Maltin maltejn u għawċejn. Li jagħmlu exhibition ma differenti, affarijiet tradizjonali, per jgħam minn għamil bitt din għamlet b'l-insieċ, Għannu għafko maħu imma din ċaħġa li għand kemm fitxuwa maltin il-Maltinu kam lawċi. Forsi, forsi, il-kommenti konklusivi tija kax il-ħin u għadak li ju jkon naktar kien bla dubju ta' xejn, pero il-ħin u dak li Il-messax tijek li l-dakolla li għedin semawna, sabiex din il-tradizjoni u din il-parti mill-kultura ta' tibqa fl-axħar mill-axħar dejjem tibqa ħajja. Barra li tibqa ħajja għan semmi il-Malta Crafts Foundation. Dilla għadda inħolqot għot, ħabestin ilu, din edha tejn li l-Maltejn u l-Awċejn. Nqumu fuq saqajna u din il-Malta Crafts Foundation grazja ħafna kbira għalija. Bil-ħila taħħa sentajn ilu jena kelli student ġuvri Malti ta' 28 sena. mill ewropa Fetċew li jumi ġifir blajnuna taħħom, daħluni f'din il-kompetition ma l ewropa Rebaħa u, għawċi, għax kien juqta għawdix, rebaħa studentijaj, Tħanna l ewwel darba l-Europa, Malta daħlet fl-Europa mal l-World Crafts Council. Interessanti, ja. Ġbirri, mux tal-liprosi li l-Malta Crafts Foundation li daħletna fl-Europa, ċajta ta? Li daħletna fl-Europa l ewwel darba morna Ferenzia, ġuvni jipromovi il-makramea il li naf lil l-ħin għadda, però il-makrame, il-makrame, għajdi naftit fil-qosor fil-qosor għadda. Il-makrame għanajt zewġ kelmiet fuq u dan il ġuvnej tħanna morna Firenze mal world Craft Council, tort tal-Molta Craft Council, il-Molta Foundation, iġifiri u morna bil-makrame li għamilna ħanħallikom bit-tema biss. L-antika kienet is sana tal-irġil, għalix Law ċejn u l-irġiel kienu jamlu l-barzakka tal-kacċa minnu. Iġvjir. Ija sana tal-oqidej. Unwa formatu għavu idi. Iġvjir. Għan għamlu program fuq għaddej. Eko, eko. Fuq il makram ħanuri uri għaffarijiet li għandhom xaqsmu mal-makrameja. Il-makrameja jek għalma arbija u kol. Li kiena d sana daħlet maħna. minn zmin il-ħagġar qabel il-ġigantija. Ġvjir. Għan għamlu maħna li kienu jinħadmu daħkenar.

nishtiq nsipir xaħat za zoħ li jihu fuq il-fashion design. Jiġi jitaqlem jgħamil dawn il-ħwejjeċ, jgħazel il-softannaċ, jiġi jgħazel il-qoton, jgħazel u linja tijaw biex laħna il-pajistana xin immorru barra minna u bil-fashion, namlu fashion. Nipromovu il-prodott lokali u Barra il-prodott lokali ħaj kollu bil-fors drappijiet differenti minn kol pajis. Grazie. Grazie, Grazie ħafna nishtiq ħafna nkompli namlu l-kom suċċess li minna unnek. Immorru wizzet il qoddim ħanuru wahda f'Malta Malta, waw dex, xnafu namlu. Iżet, iżet, fawdi, xeħdi. grazzi mill-qalb li kont man għadda n-programm u jalla li kif għattajja pinti din tradizjon anka permezz ta' nispalek t-kompli t-gber u t ħajja. احنا احنا نستدنوكم كوم سامي يعني على البروغرام اي هور بحال المجمع في هين في الهمسه ونفس البروجرام مي هور من البروغرام او دي شي تكلم فين كيميا او وين فين كيما ماتياس احنا للبول التكنيكو تاعنا كيفو قال ال... الباراتش تاع دور لي من جو فيغ نعملو البروغرام او دي شي تكلم <applause> احنا نستدنوكم البروجرام <applause> على البروغرام, <applause> البروغرام مي هور في الساس هين نسالمكم <applause> <applause>